Zeuci, computer, siamo, sei mai a blu, ma insomma. Mela, e lui, musse non ti cobra spompo il milione tasnelli a Deus, e ci va l'ora se. Ma riuscite, ma cabart con shiftita, ci va soggetto piuttosto evolution o teorie behind evolution, ma piuttosto complicati. Il lumi ha ċaħġa ktar sempliċi, u mux suppost, nispera, strifna kwarta, ma maġara fi, mux suppost li ħajka barna għas suġġett, u għas suġġett, illi ħanet kermu fuq dawn iż-żewġ terms li forsi parasitizm ġat kellimna fuq, symbiosis, ħanet ħanfejn koxini symbiosis. Flantik, flantik. Meta kont għadni tifel jien u nistudja l-bioloġija, simbiosis kienet. Meta jkun hemm żewġ organizmi jgħixu flimkien u dawn jikkoperaw ma' xulxin b'tal mod li f'din relazzjoni it-tnejn jieħdu pjaċir. Jiġifieri bħal ma qedtilkom l-aħħar darba jew meta kien, you scratch my back, I scratch yours. L-azzjoni tajba tiegħi tiġi fatti attuazione, sai, ma mi leggo, e di qui, la relazione tra cooperazione dei zeuci organismi, di stai con animale, animale, pianta, pianta, o pianta, o animale, finna? Bis, il nasce per l'influenza americana. Menta che smillau, simbiosis, ma che ne bis restretta għal meta jkunu qed jikkoperaw ma' xulxin, dik kienet l-idea Angliża niftehmu, simbiosi se kienet tfisser meta żewġ organizmu jikkoperaw flimkien u din relazzjoni hija tajba tnejn. U parażitiżem il-kontra kif ġieli tkellimna u meta pereżempju bakterja u viruses ħafna minnhom mhux kollha kif spjegajtilkom. Ħafna mill-bakterja u viruses huma parasites, jiġifieri ma jattuk xej jek jattakkawk, naħseb ta' kubżejiet issa, ma jattuk xej ħlif trabil. Dak huwa disease causing u. Fimna? Ġifieri, imma l-influenza Amerikana x'ġara fit-terminoloġija symbiosis ġiet tkopri kull tip ta' relazzjoni tajba u ħażina. Allura, fil-fatt illum meta żewġ organizmi jgħixu flimkien u jikkoperaw ma' xulxin jgħidula mutualism. Jiġifieri fl-antik kien jgħidula symbiosis li issa tfisser kollox kważi u iktar fis-żminijiet moderni tal-lum mutualism. U jiena fl-ewwel parti tal-lecture ħantikom lecture presentation żgħira. Sewa mutualism l-ewwel, jiġifieri ħanitkellmu ftit fuq dawk ir-relazzjonijiet li huma tajbin għat-tnejn. F'xi eżempji, fih, illum mhix diffiċli xejn biex tiffollowjaw. All right? X'ifisslu dawn il-kliem għandni kemm għedtilkom. All right? Any of several living arrangements between members of two different species. Irridu jkunu tnej mhux aħwa jew fl-istess speċi, irridu jkunu differenti. Tajjeb, including mutualism and parasitism. Qed tara, ġifieri din id-definition hija l-moderna biex niftehmu. Both positive, għaliex pożittiva, għax beneficju, beneficji. And negative, unfavorable or harmful. Are therefore included, and the members are called symbionts, diskont, l-Encyclopedia Britannica. Din il-definition ikkupjajta eżatt mill-Britannica. Sewwa, ċfiri il-ċismu, l-idea moderna ta' symbiosis tkopri kull tip ta' relazzjoni. U kif qedtilkom in the past iktar kienet symbiosis il-kelma fejn inti għandek tnej li jiftehmu flimkien għishom mhux għax ikun intelligenti tagħti bl-evoluzzjoni. Bil-mod il-mod ġiet faħurita dat tip ta' relazzjoni bejn dawn iż-żewġ organizmi. Xi ftit eżempji, pereżempju qed innutaw hawnhekk aw il-clownfish jismu. Clown ma nafx għaliex imma għandu isu zebra
i super ricchi, o e sia nemenis l'articoli down gli su flimkin ti scanta che mi si bon flimkin usabu e li tnei li uma gli proteggio il surgin min potential predators i ġifiri jekk kun hemm xi ħadd ħara attakka sia nemeni jibża mill-crown bridge. Allora jtilqu l-hemm. On the other hand, ħanejdilkom forsi ġieli rajtu għaw granċijiet tal-ilma baħar ta' qed ngħid illi fuq ikollu wkoll fuq idejh sia nemeni artikla. Meta jmur ikun hemm xi ħadd ħajteħ fastidju, jagħmellu hekk u jitwerwer malli jara l-artikla jgħidin ħat ikdilni ħatini t-tingiza finna, ċiri jeżistu dan it-tip ta'. Issa, man ħaltu jiex imma, għax mux l-ewel darba t-mur, jew inna ħata xi foresta, jew hekk. U si, jgħidu l-om epifajts. Ma jfissirx li jkun hemm xi relazzjoni ta' barra minn hawn, sempliċement jikbru maħruxin, flimkien. M'hemmx relazzjoni issa ġimma, kif ħana baħt nispiegalkom. Tarzan Country, ta' tropics, il-tropics fejn għandek dinja l-belt ta' nofs ta' dinja, fejn għandek il-tropical rainforest, jiġifieri kollok six layers ta' vegetation, għalhekk qed tilkom Tarzan Country, għax jibda jaqbes minn siġra l-oħra, x'tinduna, waħda mill-problemi meta jkun hemm dat tip ta' foresti, hija ta' kif muha. Il-pjanti kollha għandhom bżonn id-dawl, veru? Il-pjanti għandhom bżonn id-dawl għax bekk jieklu fotosintesis. Allora x'jiġri? Dawk li qegħdin in-naħat isfel jew jgħixu bid-dawl ftit bħall-felċi, il-felċi dawn il-ferms. Tajjeb, dawn m'hemmx għall-felċi dawl qawwi, anzi pjuttost ma tantx iħobbu għax-xemx u nuqqas ta' ilma, allura jikbru n-naħa tal-lejer ta' isfel. Imma mbagħad hemm oħrajn illi kollhom bżonn id-dawl u hemmhekk għandhom problema. Allura x'jagħmlu? Climbers. Jekk lions jgħidulhom bl-Ingliż, jiġifieri dawn forsi ġieli rajtu, għandikom eżempju prattiku, lively. Lively. Ħafna mill-lives huma climbers. Jekk tagħmel kanizzata, veru, jaqbdu. Il-leaves mhumiex leaves normali mill-wera, jisiru ishom tendrils, ishom spiral hekk biex jaqbdu ma' xi oġġett. U b'dan metodu they climb għal fejn biex ikollhom iktar dawl. Jien kombinazzjoni bħalissa l-ħalbalzan. Imma qabel kelli il-mosta kellna mhux żnien ta' biċċaqqa ta' u kellna ġofija kienet niftakar issa żmien il-miriet, kellna Christmas flower u l-xismu, il-pulsjetta. U di l-pulsjetta, povra pulsjetta, x'kien jiġri? Peress li kelli madwar il-mared li ġnien jew qata jekk tgħidi laqata, kelli l-pulsjetta. Madwar il-ġnien kelli ħitan, mora smewiet xi żewġ solari. Ara dil-povra pulsjetta qatt ma tara d-dawl u kieku taf kemm kienet tikber imma tibqa' tiela. Sattini solar kont naqtal kjuri minnha. Jiġifieri għaliex? Għax ikun hemm dik is-sistema li dak li jkun jipprova jġielet għad-dawl. Tajjeb? Issa, ta' tip ta' ambjenti, mux l-ewwel darba li taraw, ta' tip ta' growths qed tarawha, dik ma jfissirx li hemm relazzjoni meta jkun hemm dat tip ta' pjanti li jikbru fuq pjanti oħra ngħidulhom epifytes. Jiġifieri jutilizzaw xi ftit materjal organiku li jintaqa' ftit xi taf xi roqa' x'imkien, u hemmhekk tikber il-pjanta. Imma m'hemmx relazzjoni la ta' ekella ta' xejn. Epifytes mela huma dawk il-pjanti li jikbru fuq pjanti oħra, jużaw bħala ground u jikbru. Ġifier meta taraw dal-ħafna growths fuq pjanti oħra, ma jfissirx li hemm relazzjoni intima, fimna, jiġifieri ikunu jgħidulhom epifytes. Yes?
Semplicemente e ti usavo le basi tal pianta allora di tal fiatta io ho uscito dove il buo io usi buon ambiente che rondo forse è mettere in organic matter e su primitive soil alle due che ma menge relazione tace anche te provato studio gli è clero gli ha dus ma c'ha la giocra il pianta allora menge ci vedi da una e ti fai se ti vedi il blocco in piedi ma memsh l'ebda la reazione benito aktar esempi memsh al fej immolu l-botta u l-animali u l-fjuri fil-fatta fli ġivalokra tkellim l-evoluzzjoni naħsbu b-serjetà tinsewx li flowering plants hija qiegħed wisqiċi nipprova nbedu tik iktar il-flowering plants u ma dawk li produċi l-fjuri, tgħid li mela l-pjanti mhux bħala jipproduċjuhom le far from the truth, hemm il-pjanti iktar primittivi huma pereżempju l-conifers, dawk li għandhom il-cones ġieli jgħidulhom aħna l-Maltin ħelwin ta' ngħidulhom is-siġar tal-mejtin għax issibhom ħafna biċ-ċimri tiegħek. Ejja, sewwa il-prinjoni, ekku, il-prinjoni. Ġifieri dawk huma lower forms, dak mhumiex flowering plants, eh? Dak mhumiex flowering plants. U mbagħad hemm oħrajn hemm il-mosses, hemm il-liverworts, hemm il-felċi li semmejna. Ġifieri hemm ħafna varjetà ta' pjanti, imma il-flowering plants għandhom fjura. Issa il-maġġor parti ta' dawn il-pjanti kif tafu jiġu mdakrin minn l-insetti. Mela din mhix relazzjoni. Mela tgħidli allura intkom taħsbu li b'moħħhom l-insetti qed jgħidu ħana mluhom pjaċir dal-fjuri ndakruhom hawn nifferilizzaw taku li jitrasferixxu l-pollin. Mhux kollha għax hemm xi fjuri tipiċi bħal grasses pereżempju li l-pollination issir mhux bl-insett imma by wind. Ir-riħ iġorr il-pollin. Mbagħad jiffertilizza biex niftehmu t-tip ta' fjura. Imma ħafna mill-fjuri għalhekk huma sbieħ u l-kuluri, veru jusefu n-natura u hekk, imma waħda mir-raġunijiet hija li jew għax ifuħu, jew għax ikollhom il-kuluri, jattraixxu lehom l-insetti. U ċertu insetti, u hemm insetti irid ikollhom insilhom twil hu mhux bħan-nisa. Iġifieri, yes? Jekk imur fuq il-pollin tal-ħawf, jekk imur fuq il-ħawf biss, ma jmurx fuq il-laħiġ, jew imur fuq is-siġarora, ġieli 2 kilometers. Għandhom sensitività tal-ħaġa. Iva. Hemm relazzjoni, kif qed jitkellem is-sinjur, hemm relazzjoni speċifika. Fimna? Mhux ċajta tal-simu twil għax hemm xogħol minnhom biex isibu dam m'hemmux pjaċir, nerġa' ngħid. Dam mhux biex jidakru l-fjura e jiffertilizzawha, imorru għall-ikel għan-nektar inniżlu l-sinhom u b'aċċident, tgħidu aċċident, x'jiġri. B'dan jittrasferixxu l-pollin. Hemm il-primrose pereżempju hemm żewġ tipi. L-ewwel imur fuq waħda, mbagħad imur fuq l-oħra li tixbaħa. Li tixbaħa. Biex żgur ikun hemm il-fertilization, ara kooperazzjoni tagħkom għandkom mhux biss l-insetti, ta' hemm xi fjuri pereżempju il-hummingbirds, tantu ma safar żgħar illi ġieli jagħmlu l-istess xogħol tal-insetti u jdakkru il-fjuri. Mhix eżempju ta' mutualism, yes? Ej, għal-frifet u koll. Ej. Il-mod ma t-tattax. Le. Konzolzana ma t-tattax l-attax. Hemm speċjalista. Anzi, naħsbu il-flowering plants u ċertu tipi ta' insetti evolvew flimkien. Jek ikollok tagħmel ħajs fieħti sandinel. Ma jmullikx fuq waħda, per eżempju. Ma tagħmel aħmar u abjad.
Ehi. Tu hai parlato del rosa. Il rosa, dici? Il mix c'è? Esatto. Per genetica, nella incomplete dominance. Ehi. E ci fai, divenne in the street, mentre fai cucinare, più biologo, tapuli, un esempio, ta animale piantare, e ti esci un climpien, o che vetti come, anche, like bees, o ex some birds feed on the nectar of flowers, mela, e la scura, e ti gosta, e ti equal, e ma accidentalmente, e ti ama il piacere col, lil pianta, a ci ti daccara, e ti, cioè era che mi c'è già sabiva che lo zon ma sai con le relazioni Joe allì è quando con nel del caffè dan bi statina esempio che fanno nei su allì a salvi se ti sei mai usi e tu io ex opposto ma sai nei su ne copera ma che usi gioco e de water su usi ma insomma a me è che si è tutta la poi da un giorno c'è l'ultimo ehi hafna ta Din komunisma, din jgħidu la incomplete dominance, jiġri l-iswed, per eżempju, ma jirbaħx kompletament l-abjad, imma din hija, ma nafx hekk ikun nix iż-żmien għax hemm naqra chemistry fiha, imma l-ġenetika ħaġa interessanti immens. Forsi next year jekk ikolli l-korsjoni tnerġa' xi ħaġa żgħira fuq ġenetika nitkellmu, ħalli tkunu tafu hemm regoli, hemm regoli. Yes? Non so quanto è che le quattro tali caldine, che non di che come conosce il nome, ma di immagina a certo posto che col che predator che animali con il nahar ara ci storia ne speciao via dai la ehi Mela. Pjant oħra. Yes, hey. Ma ma jerax l-għadda. Il-mogħdar kundra u l-għadda. Kadal bħi xtadil maħra. Efimni, kif? Iva, ma tistax tiġbed linja dritta u tgħid hekk dejjem. Hemm l-eċezzjoni ta' kollox. Imma kif għedna l-aħħar darba minn għalija kellimkom fuq dik l-anqbuta ngħidu l-food web. Jekk tibda tbaba anke ma' organizmu wieħed, no what's minn għalija semmejtilkom qed għedtilkom l-marsupials li hemm fl-Awstralja, they survived. Raġuni ma ta' sempliċi. Li ma kienx hemm il-mammals l-oħrajn. Ma li tipprova ddaħħal rabbits jew xi animal oħrajn żwiebel, whatever. Jibdew ibatu għax m'għandhomx dik il-competition ability, fimna? Ekku, dak jgħadduhom dak, kwarantina, suppost. Strictly speaking, anke Malta. Ara ma ipprova ordna xi żerrija mill-Ingilterra u xi mis-South Africa. Imma imma regoli, jien niftakar kont assistant examiner ta' London University jew nagħmlu A-level u darba fuq kollox qaluli biex jużaw. Konna nesperimentaw bihom ħa naraw kemm jieħdu nifs malajr insomma. Il-grasshoppers. Huma stajt insibhom imkien. Għax kien il-winter season ejdi mill-frejsensi il-ġuratin. U kelli nġibhom mis-South Africa. Tal-dwana ma rilizjaw il-ixta mill-ewwel u sib nofshom meħtaġ. U għara għal-sik, ma jiklux, sa' kem jieġu mis-South Africa u da' għallin għansi r-ranġajna l-eżamijiet, għax problema u. Yes? Tessir kien għal-jem raġbis. Sewa. Meta kien jasar iż-żmien ta' ġurdina, per esempio, li ċarqate t-tibqa l-licenzja biex inġiba il-ġurdina. Mela. Il-ġurdina kien joħorġu ċertipo ta' droga,
il papa è il popolo. Animali kulħadd jaf illi meta inti tipprova timporta jew kelb jew qattus u hekk suppost għaddih kwarantina għax jista' jġorr ċertu mart mikrobi u hekk. Iċ-ċertifikat mela mela. Le, we are il-pajjiżi ħanejdu hekk ċivilizzati kollha huma strikt fuq qadin, kollha huma strikt. Eżempju ieħor interessanti dan il-yucca plant u l-yucca mott. Il-yucca mott isimgħu din ta' dan huwa mott illi huwa mott u jagħmel id-daqqar dal-yucca plant. U of all things taf x'jagħmel dan. Ibit il-bajt tal-mott ġorfjura. Tejt, da xinu, da ġen. Of all places, emmek? Imma, meta joħorġu l-caterpillars minn dal-mott, jieklu anka xiftit, mux kollha, miż-żerriegħa li tagħmel il-jukka. Le, għara, ftit. Imma xiftit iħallulhom. Allura, minn dal-lat, il-jukka plant qed tieħu pjaċir għax għandha xi ħadd li dakkara. Fl-istess ħin, il-jukka mott qed tieħu pjaċir għax il-caterpillars li joħorġu minn dak il-mott ħajsibu x'jieklu mill-ewwel. Fin-nar, kooperazzjoni propju din-dinha klassika, eh? Kooperazzjoni bejn tnejn. Xi ftit ħsara nistgħu ngħidu imma mhux xi ħaġa ta' barra minn hawn fimna, jiġifieri jeżistu wkoll. Semmejtilkom, ħan fakkarilkom għax interessanti. Meta tkun qed tkabbar, jew il-ful, jew il-piżelli, jew hekk, ġieli kif għedtilkom is-sib, dawk is-swellings suwed mal-dak, mal-eruq. Meta taqlaħħa l-pjanta, is-sib jgħidulhom root nodules, ikunu swellings mhux kbar, ta' ġifieri, ma dak li kum meta ħares leha ma jkunx jaf. Eżatt x'inhi, din għandha xi infection bil-kbir din, għax veru tara dak il-spots kollha suwed, tgħid ħanar miegħha, ma tarmi xejn, għaliex kif għedtilkom diġà, il-pjanta qed tieħu pjaċir, għaliex? Għax hemm bakterja, rhizobium jismu l-bakterium, illi jiġbed in-nitroġenu mill-arja, ma tantx hawn, pereżempju, pjanta ma tutilizzax in-nitroġen is-saħħ tiegħha. Li anka uġew konziħol, kull manna 1/5 ossigenu, 4/5 u nitrogen. Li assolutament mhux essenzjali għalina, alla ħares nieħdu ossigenu biss, alla ħares kien pure oxygen ta' għax naħarqu għakeku il-pulmun. Ġifieri kollox mis-sens, ġifieri dal-nitroġenu għalkemm mhux essenzjali għalina. Biss jiddiluta. Ineħħi is-saħħa tal-ossigenu li xorta għandna bżonnu fimna, u dawn il-makakki, jekk ngħidulhom makakki ta' bakterja, kapaċi jibbildjaw, jimmanifatturaw in-nitrates u l-proteini li għatuhom lill-pjanta. Tgħid għara l-pjanta qed tieħu. Dawn il-bakterja ma jieħdu xejn, jekk mutualism, jekk dan give and take. Jieħdu wkoll għax il-bakterja jieħdu gost, għax jieħdu it-sokkor li tkun qed tipproduċi l-pjanta. Ara kemm hija każ ta' kooperazzjoni bejn żewġ organiżmi kompletament differenti. Tajjeb, jiġifieri ma tantx hija ħaġa sabiħa jekk inti tkun qed tkabbar fil-fatt. Tant hija importanti qabel anke l-istudenti konna nnumhom enfasi
GLS mai tu, il gol mai tu che avanti a metà conto usare, crop rotation, metà enti ande calha, ja ħaġa tajba ħafna, li mux dejjem kabocċi, pastar, patata, tagħmel ċiklu, għalfejn, u idea tajba ħafna, li darba kull erba' snin, ħamsa, insomma, affari tiegħek, jew tkabbar il-piselli, jew tkabbar il-fuq, għalfejn, biex inti tinkoraġġixxi dawn lil dawn il-root nodules tal-bakterja. Tibettilkom mhux kollha noti, hemm ħafna bakterja fil-ħamrija, imma dawn jekk darba mqarref kull erba' snin, isek tfajt fertilizer. Jiġifieri ideali din. U hemm skop ieħor fil-bioloġija biex nagħmlu crop rotation, għax hekk inti għandek marda. Marda jinnaf jew bil-spores jew bil-seeds li jinflu, inti is-sena ta' wara ma jsibux il-pjanta ta' soltu, allura ma jkunx għandek il-damage fimna. Issa nitkellmu fuq Eurobank, taf, skup, il-Budegus. Yes. Il-fuq, jew jidber, għax ixa jgħu l-Budegus. Għan nitkellmu fuq, ma dak parasitizm. Għanda s-saħħa. Għalhekk il-fuq iżraw l-isfel ma ngħidli ġiex l-isfraw Malta, għax kif kif tagħmel ħamrija, u tibda tgħidha budelmut il-pedagogija. Fiura sabiħa kieku. Ħan semmiha ta'. U s-serja tal-budebus kif se naraw tal-qoddim. Mhux se naraw sentej ta'. Isu trapis u etiku. Ma taroċ. Iġifiri t-skantaw. Anka l-bdewa ta'na minar biologi ta'almu bl-esperienza li mux inkabru l-istess pjanti sena wara sena. Namlu dil-famuza crop rotation, għara kemm idea sabiħa. U l-farmers, il-bdewa, tal-mu għadin bl-esperienza kera. Tal-mu għadin, ġifiri dawn il-root nodules li semmejtilkom, mbagħad ħaġa simili, dak li jidu mycorrhiza, l-istess ħaġa bħalma għandna kemm għedna. Dawn huma fungus li jikber mal-roots, mal-eruq ta' siġra issa d-darba, mhux kulu jew piżella, siġra. U jekk inti tmur b'xi suspett li dal-fungus huwa parażajt, jiġri qed jikkaġuna id-deni, u tneħħilu tagħmilu antifungal agent hemm toqgħod tagħmilu xi trap jew spray. Toqtol mhux il-fungus, toqtol is-siġra. Ara kemm tfiżdu dawn is-siġar. Jiġifieri, ir-relazzjoni ara kemm sabiħa bejniethom. Il-mycorrhiza, tgħidli mal-fejn il-mycorrhiza, għalfejn qed jibru dawn l-istess ħaġa, bħalma jagħmlu l-oħrajn, bħalma jagħmlu l-bakterja, jieħdu s-sokkor mhux b'xej, all right, jien ħan estendi s-sistema tal-eruq għas-siġra. U tant ħiżdu li jekk tipprova tneħħilhom il-mycorrhiza, is-siġra tmut. Jiġifieri ara kemm saret kooperazzjoni issa intensa bejniethom. Kważi kważi irreversibil, għax jekk tipprova tbaqa' pass ma' dir-relazzjoni, toqgħod is-siġra wkoll. Jiġifieri ara kemm inaqdu ma' xulxin bdil s'intendi meta mbagħad ikolkom il-PowerPoint u jibatulkom da tkun tistgħu taqraw bl-Ingliż ta' ma jkun hawn xejn speċjali jien dik il-parti tal-Ingliż. Mhux qed noqgħod naqra għax għandu musija, aħna għandhom biżejjed. Imma meta tkun qed taraw il-PowerPoint bl-Ingliż, hemm l-ispjegazzjoni biex intkom tiftakru għaliex din relazzjoni hija tajba bejniethom. Oħra relazzjoni li minn għalija semmejtilkom.
e sicum o a parte mell'intestini tana, anna, l'imsare nir a, e gno small intestine, fe isir hafna, hafna, mid digestion tal-ikel, ci darba, kallajri, eknib uħti, nissana diħla, nitkelmu u kol, u digestion, u tikka fuq nutrition, u eh, da kolla suġġetti tal-biologija, eh, imma mbagħad li inti naqad mal-kolon, il-kolon huwa dak il-biċċa msaren li jitla l-fuq u mbagħad imbiċċa hekk u jinżel sakemm fl-aħħar kif tafu jifforma number 2, tajjeb. U fej ikun hemm dil-junction bejn is-small u l-large intestine jgħidu la sikum. Aħna għandna mażajra u mbagħad it-tarf ta' sikum tagħna hija l-appendix. Waħda minn dak il-famużi 150 struttura li jettilkom il-ġimgħa l-oħra li qiegħda hemm u nistgħu ngħaddu mingħajrha isu xejn. Huwa tista' taqbad tqaċċa tal-barra x'trabbel tista' tagħmilek, ma nagħmluhiex hekk mhix marida. Mhux wieħed. Kif? Imma mbagħad fil-kolon hemm problemi oħrajn ta' għax hemm jgħidulhom. Hawn ħafna marte, ġifieri ħafna marte, hawn min ibati fil-kolon jiffurmaw isom pockets. U meta jkun għaddej li kell, jilħabat hemm u jifjamma, jgħidu diverticular disease. U ġieħ għadhom dawn in-nies irridu jkollu attenti. Għax ma jridu jieħdu żerja xejn laqas tatta dam. Immaġin rajk u jiex jiġri kolli xi ħaġa hekk daqs kemm ħobb il-bajta ta' xew kull biċċa ta' kull biċċa ta' żerja. Qed innutaw dal-aħħar il-Maltin kemm saru iktar tajbin, fleshi. Qabel tmur tixtieq titbajta ta' xew, flif żerrija ma tarax. Imissa veru tajbin, veru tajbin. Mela, issikum hija diż-żona biex niftehmu, issa ftana żgħira, għax ma tantx hija importanti, imma tal-annimali li jieklu cellulose, ġifieri huma kapaċi jiddiġerixxu ir-rafiġ li semmejna l-aħħar darba. Għalhekk kif spjegajna diġà, tajjeb li meta jkollok balanced diet, inti balanced diet, ma tħux il-pjanti importanti. Veru li aħna ma niġġiex maħniex kapaċi, we don't digest cellulose, isir rafiġ. Number 2, neliminaw. Għax ma ħanx kapaċi nkissru. Imma ġossikum aħna minn dawn l-annimali, mhux l-annimali stess ikunu qed jiddiġerixxu cellulose, imma anka termites, per eżempju, termites ċiklu ħafna Injam, ħafna cellulose. Tajjeb, dawn ikollhom bakterja ġohrihom, kif ċa semmejna, illi jagħmlu pjaċir lill-annimal li jiddiġerixxu għalih is-cellulose. Jiġifieri dak il-materjal li nsibu fil-plant cells inaħa ta' barra għax is-cell wall hija magħmula kollha minn cellulose. M'għandniex cellulases, m'għandniex enzimi li jkissru is-cellulose. Illi allora ma nkollx xejn pjatti. Le, ku, għax is-cellulose tajjeb għax iżomlok is-sistema diġestiva in a very healthy state. Fimna, ċifieri tajjeb ir-rafiġ for the health of the digestive system, tajjeb li jkollna ir-rafiġ. Tajjeb, ċifieri again, another form of cooperation bejn it-tnejn. Ir-rabbits li qed jagħtuhom ikel ieħor hu. Tajjeb, u cellulose digestion, daw il-bakterja jew anke termites għandhom l-istess ġol intestina tagħhom, issa dan inseb ikollhom bakterja tapposta li jkunu kapaċi jagħmlu pjaċir il-xulxin, insomma. Ċifieri dawn kienu xi eżempji, tajjeb, xi żewġ eżempji oħrajn imbagħad immorru għall-kafè. Illum veru short and sweet, sempliċissima il-presentation evolution naqra jibsa, għax rrit għamiltek biex nipperswadi l-kulħadd li mhux kontra r-reliġjoni. Imma insomma, liċins, taf mhux huma liċins, semmejthom kom ukoll.
qed il-kommini kollu bejt antik. Jekk titla fuq il-bejt, fuq il-ħitan li jkun antik, issib, ishom dawn il-orange, sofor, grisi, tikka fl-iswed xi daqqiet, u dawn jikbru wkoll il-liċens, jikbru wkoll fuq is-siġar naħa waħda skont ir-riħ minn fejn hu l-orjentazzjoni ta' dik il-pjanta ta' dik il-siġra. U liċen diffiċli tgħid x'inhu għaliex għax hemm żewġ organiżmi jgħixu flimkien fil-paċi u fil-kwiet. Il-parti ta' fuq li hija l-kulurita biex niftehmu li tkun safra jew oranġo hija alga pjanta. U l-parti t'isfel li tqabbad biex niftehmu mal-limestone, mal-bejt proprju, mal-ġebel, mal-ġebel. Dik hija rooting system. Jiġifieri il-moisture, il-ftiċċità li tinżel, il-fungus li qed taħt jieħu l-ilma u l-imluħa minn fuq il-ħajt. U jagħtiha l-pjanta. U l-pjanta allura għandha qisha ir-rooting system tagħha. L-eruq tagħha hija organiżmu ieħor. U jiftehmu bejniethom hi u għandhom xejn ġenna tal-art għax imbagħad il-parti ta' fuq li hija l-alga, l-alga. Ħafna minnhom ikunu ċellola waħda ta' ma jkunu kolonis flimkien jikkoperaw flimkien. Għax din interessanti wkoll, hemm ħafna kolonis, hemm ħafna kolonis fil-bioloġi fejn individwu ta' l-istorja tal-fab famuża familja ta' naħal. Min jifhem fin-naħal jaf li hemm komunità tafu li l-istudju tan-naħal huwa bażiku biex nifhmu sociology. Jiġifieri fil-bniedem, fl-antropoloġija, nistudjaw dat tip ta' kolonji li flimkien jagħmlu isu familja enormi. Fimna? In-nemel, żgur, it-termites, hemm ħafna annimali, bil-queen u bil-workers u ma nafx ma jagħmlu. Jiġifieri u dawn il-liċens, tanks illi diħel l-ilma, diħel l-imluħa, għandhom ix-xemx tal-bambin u jagħmlu l-fotosintesi, jiġifieri jagħmlu x-sugars, jagħmlu t-zokkor. U t-zokkor bi-pjaċir, hemm sirken, itwom l-fungus. Again, another example ta' kooperazzjoni beż-żewġ importanza saru l-istess il-liċens għandhom il-classification tagħhom intimi dawn ishom kważi tikkonsider ekku kważi by definition meta tgħid dak il-liċen taħu dak it-tnejn għax li tkonsidra bħala tnejn anymore. Jgħid film. Bej? Le ta' il-mushrooms ma tantx għaw ta' toadstools jgħidu l-om jikbru fuq l-ġismu, imma mushroom tinsiex għalkemm qisu pjanta, mushroom għandhom problema, mhumiex green, mhumiex colored, jiġifieri law ma fungi il-zokkor juħduh mill-substrates, m'għandhomx kapaċità li jissintetizzaw li kellhomma. Għalkemm mushroom suq ta' kulli rajmin, ta' fuq xi kapru għomu. Fuq il-munzeti ta' demet. Mushrooms, tiskanta tara dik il-bjuda hemm dak kibel fuq id-demel jew. Isom l-imħar li għandna fil-baħar. Ma non è stato necessario. Ma è stato necessario. Ma è stato necessario.
U again, da mumma parasite xej, għalli dilkom ġili taraw anka f'South Africa u films u l-National Geographic, tiskanta għasfu jidħol ġolħal ta' hippopotamus jidħu daqse u jodħu inna id-dentist taħħom, għaxi għoti inna għarlu l-imbarazzu l-mis li kollu ma' jeżist għara dawn examples kem tritisi u remora jgħidulek. Ewwel ħaġa faster moving, jekk huma attaċċjaw ruħhom qabdu ma' xahar li tiġri ħafna, ir-rewra għandha delvantaġġ. Plus, meta jkun qed jiklu x-xark ma tantx huma puliti, waqgħu minn ħalqhom dawn, ir-rewra jkollu wkoll fl-istess ħin. Qed tara jiġri qed tattaċċja ruħek ma' xi ħadd qed jiġri ġiri tajjeb u fl-istess ħin inti qed tiġi protett u anke supplied. Bliken jgħandek bżonn. Relazzjoni hemmhekk. The remora sacrifice gets to eat and the shark stays clean and healthy. How many eight? Jiġifieri remora qed tgħin lix-xark li l-parti ta' barra tkun free of parasites jew mart jew hekk. Hemm kemm trid, kemm tridu triċċu, kemm tridu. Ħaneqafgħu għaliex. Naħseb tafu għaliex qed taraw it-title. Għax issa ħankunu pessimisti. Jiġifieri wara l-kafè, ngħidu mhux ħafna, mhux suppost li ndumu llum ta'. Imma issa ħa naraw the black side of things, jiġifieri hemm relazzjoni kif qed tilkom diġà. Ma rridx nerġa' nirrepeti l-eżempju għax naħseb ha minn żban. Ta' parassita, parassita huwa xi ħadd. Illi għandu relazzjoni ma' xi ħadd ieħor imma jieħu kollox u ma jagħti xejn lura li f'trabbel. Allura issa in the second part tal-presentation nitkellmu ftit fuq parasites għandhom bioloġija interessanti immens. Alright? Iddu mhux ħafna dumu 10 minutes kwarta, ma mhux iktar, tajjeb. Ma' ġiħi, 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 ġ